Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa skont l-intenzjoni tal-familja Muscat. Ħuti, tajjeb inkun nafu li llum il-Papa Franġisku talab lill-insara kollha biex jagħmlu ġurnata ta' talb u anke sawm jew sagrifiċċji biex nitolbu għal paċi fl-Ewropa. Intom tafu kif inhi s-sitwazzjoni ta' gwerra imdendla bejn ir-Russja u l-Ukranja. U għalhekk il-Papa qed iniedi dan il-jum qed jitlobna biex nitolbu għal paċi fl-Ewropa. Illum ħedek il-Knisja l-għada tal-konverżjoni ta' San Pawl tagħmel il-festa ta' żewġ dixxipli tiegħu, Timotju u Titu. U għalhekk fil-waqt li niċċelebraw din il-festa sejrin nagħmlu l-Qudiesa tal-Verġni Imqazza Marija bħala Sultana tal-Paċi. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisi. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, permezz tal-Iben il-waħdieni tiegħek, inti jrid tagħti jisliem u l-paċi lill-bnedmin. Bl-interċessjoni tal-Verġni Imqazza Marija, għatina l-għeda u l-paċi fi żminijietna biex inkunu familja waħda fis-sliem, dejjem maqudin flimkien b'imħabba ta' aħwa, bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Titu. Jiena Pawlu għaddej ta' Alla u Apostlu ta' Ġesu Kristu biex immexxi l-maħturin ta' Alla fil-fidi u nwassalhom għat-tarif tal-verità li twassal għat-tjieba bit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Alla li ma jikdibx wedilna sa minn qabel żminijiet u meta wasal il-waqt irrevelalna bil-kelma tiegħu permezz tal-predikazzjoni li kienet fdata li skont l-ordni ta' Alla, is-Salvatur tagħna. Qiegħed nikteb lil Titu, ibni veru fil-fidi tagħna l-koll, lilu grazzja u slim mingħand Alla l-Missier u mingħand Kristu Ġesu, is-Salvatur tagħna. Għalhekk jien ħallejtek fi Kreta biex tqassam kollox bl-ordni u biex taħtar presbiteri f'kull belt skont ma ordnajtlek. Il-kelma tal-mulej. Xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. L-eġubijiet tal-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu. Xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Għatu lil-mulej familji tal-popli, għatu lil-mulej seb u seta, għatu lil-mulej is-seb ta' ismu. Xandru fost il-popli kollha l-eġubijiet tal-mulej. Ejdu fost il-ġnus il-mulej jisalta, tassew id-dinja twafqet biex qatt ma titħarrek u jiġġudika il-popli bis-sewwa. Bil-wifqa. Il-mulej konsagrani biex inwassal il-bxara tajba l-fqajrin, bat inħabbar il-ħelsin l-mjasrin.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. Wara dan, il-mulej għażel 72 oħra u bagħthom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien imur u qalilhom: il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela l-sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lill-pub. Teħdux magħkom la but la ħorġa u lanqas qrieq u fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għidu isliem lil din id-dar. U jekk fija jkun hemm min iħobb isliem, jistrieħ isliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għand dik il-familja u kulu u jxorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja l-oħra, f'kull belt li fija tmorru u jilqgħukom, kulu dak li qiegħdu qudiemkom. Fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies għejdulhom is-saltna ta' Alla waslet ilkom. Il-kelma tal-mulej. Ek dan il-Vanġelu tal-lum f'din il-festa eżies jorbot ħafna ma dak li qed talabna nagħmlu il-Papa Franġisku illum. Papa Franġisku qiegħed iniedi ġurnata ta' talb u sawm u sagrifiċċji biex isseħħ u tikber il-paċi fl-Ewropa. Kol nafu b'tant konflitti li aħna mdawrin madwarna, mhux biss bil-marda tal-pandemija. U id-dixxiepli huma dawn eżies. Hawnhekk il-Vanġelu ta' Luqa ma jibgħatx it-12 l-Apostlu, imma jidilna 72 dixxieplu. Ġifieri dawk li laqgħu it-tagħlim anke tal-Apostli, dawk li jilqgħu it-tagħlim tiegħu, kulħadd jiena u int il-koll imsejħin biex inkunu dixxiepli. Dixxiepli ta' Ġesu ifisser dak li ju jgħidilhom hawnhekk fil-Vanġelu. Morru u fid-dar fejn tidħlu l-ewwel għidu isliem lil din id-dar. Kemm hu parir sabiħ. Kemm kienet xi ħaġa f'posta illum ftit għadek tismagħha. Meta l-ġenituri kienu jbirku lil xulxin u l-uliedhom. Tkun imbierek ibni, berikni ma, berikni pa. Kemm hi xi ħaġa sabiħa li din l-użanza hekk evanġelika ma narmuwiex. Kemm hi xi ħaġa sabiħa li meta nidħlu fid-dar ta' xulxin nitolbu l-barka ta' Alla fuq dawk li jilqgħuk fid-dar li fija inti tidħol, għand il-persuna, għand il-ġara li inti tmur għandha. Il-paċi eżies tintlaħaq b'opri ċkejknin u trid tibda miċkejken mill-art. Veru tgħiduli mhux min jikkmanda qed iqajjem dawn il-gwerer. Imma kieku kull bniedem ikollu fih dawn is-sentimenti taħsbu intom li jseħħu l-gwerer. Il-gwerra għaliex? Għaliex irridu nagħmlu minn artna jew mid-żona tagħna saltna tagħna. U l-bniedem meta jsaltan biex jaħtaf. Hawn hi d-differenza mas-saltna ta' Alla. Is-saltna ta' Alla
hija saltna mhux li taħtaf lill-bniedem, imma li trott lill-bniedem il-paċi li jkun tilef. Ejjew aħna lkoll illum f'din il-festa għażiża tal-Apostli, disċipli ta' Pawlu, Timotju u Titu. Timotju kien l-ewwel isqof magħmul minn San Pawl fil-Knisja ta' Efesu u Titu għall-Knisja ta' Kreta. Ejjew nitolbuhom biex aħna wkoll fil-ħajja tagħna ta' kuljum, fin-normalità tagħna, inkunu kif kien iħobb jitlob San Franġisk, strumenti tal-paċi ta' Alla. Iżjes it-tifkira qaddisa ta' Timotju u Titu tistedinna nitolbu lill-Alla l-Missier sabiex il-Knisja b'kuraġġ tkompli twassal il-kelma ta' Kristu, kelma li ġġib il-paċi fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbuh u ngħidulu żommna miexja warajk mulej, żommna miexja warajk mulej. Għall-missjonarji sabiex iwasslu ma' kullimkien il-messaġġ ta' paċi tal-Evanġelju nitolbu. Għal dawk kollha li għandhom xi responsabilità, għall gvernaturi sabiex jarfu jiddiskutu bejniethom u jaħdmu bisħieħ akkosta kull sagrifiċċju biex issaltan il-paċi fost il-popli. Nitolbu. Tolbuk mulej biex mill-familji tagħna tagħti l-qawwa liż-żgħażagħ tagħna iwieġbu b'kuraġġ għas-sejħat li inti tagħmlilhom biex jaqduk fil-Knisja. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk mulej tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. U Alla li żżejjen il-Knisja tiegħek b'verità kbira ta' doni soprannaturali, isma' dawn it-talbit tagħna u għamel li s-salvazzjoni tiegħek tasal satru fil-art kollha biex il-bnedmin jgħixu fil-paċi. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna nagħtu ġieħ li Mqazza Verġni Marija, is-Sultana tal-Paċi,
Nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija għal ħtijetna u nitolbuk biex fil-ħnina tiegħek tagħti id-don tal-paċi u s-sliem lill-familja kollha tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr u nollu bit-tifħir xieraq il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Verġini Imqazza Marija. Din hi l-qaddejja li tiegħek li laqet itħabbira minn fom l-Arkanġlu Gabriel u nislet fil-ġuf safi tagħha il-Prinċep tas-Sliem Ġesu Kristu Siedna. Din hija dik l-omm li frabta sħiħa mar-rieda ta' Alla waqfet qalbina ħdejn is-salib meta minn fuqu ibnek bid-demm tiegħu ġab is-sliem lill-ħolqien kollu għas-salvazzjoni tagħna. Din hija d-dixxiplu ta' Kristu li talmet tħobb is-sliem u msieħba qalb waħda fit-talb mal-Apostli ħerqana talbet għal miġja tal-Ispirtu tal-għaqda u s-sliem tal-imħabba u lena imwiet mill-missier. Għalhekk flimkien mal-Anġlu qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ora ta' smewiet, imbirek mill-ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara dik laħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-demm ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna
u rridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħarex lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Atina mulej l-ispirtu tal-imħabba biex bis-saħħa ta' tqarbina li jagħmilna bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdieni f'din it-tifkira tal-imqazza Verġni Marija, is-Sultana tal-Paċi, infittxu li nġibu il-quddiem fostna dak is-sliem u l-paċi li ħallilna Kristu Siedna u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Fakkarkom biex l-lejla tattendu għal dik il-laqa ta' taqlim li qiegħda ssir darba fix-xahar kemm hi xi ħaġa sabiħa nitalmu xi ħaġa dwar Omna Marija. Tkun il-laqa tibda fis-6:30 fis-sala tas-Santwarju. Ma ninsewx li dawn il-laqat kien talab lis-Santwarji Marjani propju qed isiru fuq ix-xewqa tal-Papa Franġisku. U għalhekk ejjew hekk inħejju ruħna wkoll għall-miġja tiegħu fostna. Avviż ieħor nixtieqek li dawn it-tliet avamarijiet nobdu l-invejt tal-Papa Franġisku u nitolbu għal paċi fl-Ewropa. Hekk fl-istess ħin inħeġġitkom biex din il-ġurnata tagħmlu xi sagrifiċċju u titolbu, partikolarment anke meta tgħidu fid-djarkom stess, anke privatament it-talba tar-Rużarju, ejjew nitolbu għal paċi fl-Ewropa kif talabna il-Papa Franġisku. U għalhekk flimkien ngħidu: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.